Dan il-program ser jiġi miġjub lilek minn Express Trailers. Logo Graphics. Jasmine Mitzi Financial Advisors. Databyte. Horto File. Chemimart. Sara Hair Salon. Happy Day Juices by Rauch. Insights Institute. Nsellmilkom nilqakom għal-edizzjoni oħra ta' In-Depth. It-traffiku, it-toroq, l-infrastruttura, it-tunnel bejn Malta u Għawdex dawn huma suġġetti li llum se nippruvaw niddiskutu mal-Ministru konċernat minn dawn il-proġetti. U infatti miegħi għandi lill-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Ian Borg. Grazzi Ian talli il-qajt din l-istadina. Jiena meta kont qed nippreparaw dal-programma dan għandu super ministri da skemm hemm affarijiet li nistgħu għandna bżonn li nittekel jew niddiskutu għaliex m'għandekx qasam wieħed biss. Ħanibda mill-aspett ta' trasport. F'Settembru tal-2017 inti kontat li hemm pjanijiet biex ikun hemm dak li sejjaħ Rapid Mass Transport, jiġifieri underground jew monorail, etc. L-ewnet fiex waslu dawn il-pjanijiet? Hemm pjanijiet? Fil-verità dawn l-istudji ttelqu saħansitra minn qabel jiena tħalt fil-Ministeru ta' Trasport. Fil-fatt, jidir li fil-bidu ta' 2017 ġiet ikkummissjonata konsortju, kumpanija internazzjonali rinomata ħafna fil-pjanar ta' dawn il-metodi ta' trasport illi għaddejja bl-istudju tagħha. Mhuwiex studju illi jsir mill-lum għal-għada, però nista' ngħid illi waslu f'livelli avvanzati ħafna. Kif qal il-Prim Ministru dan l-aħħar, kif kont qatt diversi drabien, ovvjament ġi rapportat bi prominenza għaliex kienet okkażjoni importanti u anke il-fatt illi qiegħda dejjem tidħol aktar fid-diskors. Meta se naraw bażikament il-frott ta' dal-istudju. Aħna bħalissa bħala Ministeru bħala Gvern iffukati sabiex intel u issa tellaqna u naraw il-li jaqbad ritmu tajjeb il-proġett tal-infrastruttura relatata ma-network tat-toroq tagħna. Fl-istess ħin dawn l-istudji għaddejjin. Għaddew l-ewwel abbozzi, ikun hemm il-kritika teknika minn naħa ta' diversi entitajiet, primarjament qiegħda tippajlit jaħ Transport Malta, però taffetwa ħafna u b'mod intrinsiku l-awtorità tal-ippjanar u anke dik tal-artijiet. U allura dik diskussjoni għadha għaddejja. Jiena nittama illi meta issa nkunu tellaqna u jibqa għaddej b'mod naturali x-xogħol fuq l-infrastruttura tat-toroq nkunu nistgħu nibdew dik id-diskussjoni pubblika, dik il-konsultazzjoni pubblika fuq il-pjanijiet. Però hemm ammonti fej per eżempju qed ngħidu isma' biex iseħħ dawn il-proġetti għandek X amount ta' flus allokati għalih bil-fors? L-aspett ekonomiku ħanibdew minn hemm. Naħseb illum konxi aħna li t-teknoloġija l-għodda li għandna fid-dinja żgur li il-proġett jista' jsir. Jekk imbagħad huwiex vijabbli ekonomikament, dik hija storja oħra. U dawn huma fost id-diskussjonijiet li għadhom għaddejjin. Ġifieri il-proġett jista' jsir imma ma jkunx cost effective jew ma jkunx ekonomikament vijabbli qed nifhem sew? Jew ikun cost effective u jkun ekonomikament vijabbli. Ġifieri dik hija d-diskussjoni li għadha għaddejja. Għaliex ovvjament hija kwistjoni anke ta' numri ta' kemm nies ser jirkbu fuq is-servizz, ta' kemm nies allura jridu jgħixu jew jaħdmu f'postijiet ta' Malta u għalhekk dit impatta anke mad-diskussjoni naturali imma forsi nieqsa minn ċertu informazzjoni illi kien hemm dwar possibilità ta' metro bejn Malta u Għawdex. Jiġifieri in-numri li għandna ta' nies jgħixu Għawdex huma biżejjed sabiex ikun ekonomikament vijabbli tali investiment
Dik hija mistoqsija li hopefully in the coming weeks ikolna informazzjoni mingħand l-istess kumpanija li qiegħda taħdem dwar dan il-pjan għaliex aħna ma rridux biex ma ntellgħux iżjed karozzi għawdex ikolna ntellgħu ħafna iżjed nies jgħixu għawdex. Ġifieri biex imbagħad ikun jagħmel sens li tagħmel metro, mhux ħadd titella' nies jgħixu għawdex. Biex il-metro jagħmel sens, jiġifieri hija loġika din. Qabel ma nibdew fuq Għawdex, però inti semmejt illi bażikament bdew il-proġetti kif wieħed jista' jara madwar Malta fejn jistgħu l-infrastruttura tat-toroq. Infatti inti riċentement bdejt tajt illi diġà bdejtu tużaw minn dak is-700 miljun li l-gvern alloka. Jiena mistoqsija x'ħin għad dan id-diskors hija jekk inti għandek pjan li tagħmel mass transport, ġifiri daw il-metro, ecc. Għaliex qed tagħmel l-infrastruttura issa biex imbagħad trid terġa' tkisser dak li għamilt? Le, naħseb illi dik hija kritika inġusta ħafna drabi. L-ewwel jekk qed nitkellmu aħna fuq an underground system, kif fil-fatt il-kumpanija engaged minn transport Malta qiegħda tistudja underground u underground u ovvjament allura għandek inti numru ta' stations li jkunu proposti madwar il-pajjiż, però finalment bej station u ieħor il-wiċċ ta' triq ma jintmissx. U ħafna drabi li stations ikunu proposti jew fi pjazzetz pubbliċi jew f'ġonna illi jkunu jistgħu jiġu amalgamati magħhom stations bħal ma naraw f'pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa u madwar id-dinja. Jiġifieri l-infrastruttura tat-toroq mhijiex ser tkun qiegħda tintmiss f'każ illi jkun hemm an underground. Apparti minn hekk. Apparti minn hekk, ma rridux nilludu ruħna billi il-proġett tal-mass transport jista' jsir f'xi ħames snin. Ġifieri jekk inti tara x'sar f'pajjiżi oħra dawn huma proġetti ta' 15, 20, 25 sena. Naħseb illi n-nies illi jgħixu f'San Pawl il-Baħar u li qed jesperjenzaw it-toroq diżastru li tħallew mill-Kunsil sa ta' kien ħadd ieħor Kunsil ta' jiġifieri mhux qed tinsemmi San Pawl il-Baħar San Pawl il-Baħar ma jistgħux jaffordjaw 20 sena oħra sabiex nagħmlu t-toroq għax forsi nieħdu deċiżjoni nagħmlu underground. Jiġifieri u hemmhekk jien sorpriż kif pereżempju il-kap tal-Oppożizzjoni u l-Oppożizzjoni kienu qalulna għaliex se tinvestu 700 miljun fit-toroq. M'għandniex ħofor f'dal-pajjiż. Jiena aktar ma nsemmi toroq, aktar jibatuli nies ifakruni fit-triq tagħhom li hija kollha mkissra. Jiġifieri naħseb illi. Jiena qed ngħidlek hekk għaliex jekk ħajibda ġvint qed tgħid li dal-proġetti mhux se jibdew b'mod imminenti. Allura ma naħsibx illi aħna nistgħu nibdew proġett daqstant kbir fi kwistjoni ta' xhur. Hemm bżonn pjanar u ħajkun qiegħed ovvjament joħloq diskussjonijiet illi anke jidħlu f'setturi oħra bħalli pjanar, bħall użu tal-art. Jiġifieri il-komplessità ta' proġett tal-massa, ta' trasport tal-massa huwa kbir u naħseb illi fid-diskors pubbliku għadna lanqas biss bdejna niddiskutu l-impatti tiegħu. Ministru, vera illi meta tħares madwar diversi areas madwar Malta tara xogħlijiet ta' infrastruttura għaddej għandek il-Balal, il-Marsa, etc. Però il-problema ta' traffiku għadha tinħass f'pajjiżna, ġifieri nispera li ma ntix bħal predeċessur tiegħek li jgħid li hija perċezzjoni traffiku. Però hija problema. Inti jekk ħad tibda twessa t-toroq kif qed hija f'ħafna drabi tagħmel, għandek xi studji konkreti li juruk illi it-traffiku ser jonqos minn pajjiżna? L-ewwel net rridu ngħidu. Għax dik hija l-biċċa weġeħ ta' ras tal-persuna li titlaq. L-ewwel net naħseb irridu ngħidu illi l-isfida tal-konġestjoni ta' traffiku ma nħolqitx illum. U ikun ġifa min jaħseb illi b'xi intervent wieħed tista' solvi problema daqstant komplessa. Ħa nibdew minn hemm. L-ewwel net aħna qegħdin nindirizzaw numru ta' bottlenecks illi iva joħolqu dewmin fl-ivvjaġġar tan-nies permezz tal-vetturi privati, permezz anke tat-trasport pubbliku. Ġifieri it-trasport pubbliku hu x'inhu jekkux keb, jekkux tal-linja, jekkux servizzi oħra ta' trasport pubbliku,
inti xorta għada għattuża l-istess infrastruttura. Ġifiri, mux il-vetturi privati biss. Però dak huwa wieħed biss mill-interventi, ġifiri, il-fatt li aħna kważi irdupjajna n-nies li vjaġġaw fuq tal-linja mill-2011 għallum il-fatt li aħna tajna l-benefiċċji għal min għandu 14-il sena sakemm tibqa' student b'xejn tal-linja. Il-fatt li anke it-tfal skejjel ta' knisja u privati qed mafruhom. Ġifieri dawk huma ġid. Il-fatt li minn 60,000 fl-2012 jaqsmu bejn il-kottonera l-Beltu ta' Sliema bil-Feris, illum tlajna 1.6 miljun. Ġifieri minn 60,000 għal 1,600,000. Dawn huma kollha inizjattivi li qed jikkontribwixxu. Ovvjament l-aktar waħda viżibbli hija dik tat-toroq. U nemmen li f'ċertu ċirkustanzi kienu meħtieġa iktar minn oħrajn u kienu ovvji. Jiġifieri jekk inti ġej minn taħt il-mini ta' Santa Venera direzzjoni lejn il-Marsa u jekk inti ġej mill-bypass tal-Imrieħel direzzjoni lejn il-Marsa għandek tliet korsiji tispiċċa f'żewġ korsiji u huwa mod naturali li toħloq bottleneck. Issa tieħu deċiżjoni tieħu biċċa qart u forsi anke trid tneħħi xi 10 siġriet. Dawn huma deċiżjonijiet illi forsi ħadd ma rid jieħodhom. Mhuwiex deċiżjonijiet illi huma kollha minn kull aspett pożittiv, però rridu jittieħdu u ħadd ma kellu l-kuraġġ li jieħodhom. Issa xi jsir biex nikkumpensaw? Jiġifieri huwa minnu wkoll li inti meta però ħanħan meta tinqala siġra faċli tispiċċa fil-faċċa ta' gazzetta, meta il-Ministru tal-Ambjent jew anke jiena ma' kumpaniji privati ma' entitajiet oħra tal-gvern inħawlu mijiet jekk mhux eluf ta' siġar. Dawk ovvjament forsi ssib kelma jew tnejn u ma nistenniex mod ieħor jiġifieri ta'. Sfortunatament il-dura ma tantx hija xi ħaġa li tara madwarna dan il-pajjiż, jiġifieri għalhekk hija issue daqshekk importanti għaliex l-ambjent għal ħafna snin dejjem tajnih il-ġemm. Naqbel assolutament miegħek. Jiġifieri aħna wasalna f'punt fil-ġenerazzjoni tagħna f'dal pajjiż. Illi wara l-kavallieri illi bnew mhux bnew ħolqu l-bosk tal-Busquet. U wara fi żmien il-Prim Ministru Mintoff illi flimkien mal-kaċċaturi għamlu il-miżieb f'dal pajjiż spiċċajna nagħmlu proġetti ta' forestazzjoni u sirna napprezzaw dik is-siġra illi qiegħda f'post mhux tort tagħha siġra. Minn żviluppa madwarha, minn żviluppa t-toroq, minn żviluppa l-bini fil-passat. Qiegħda f'post illi żgur mhuwiex xiera, imma qed nieħdu pjaċir f'dik is-siġra illi qiegħda f'nofs it-triq u n-nies iduru magħha b'mod. Is-siġra nerġa' ngħid ma taħti xejn. Huwa bad planning illi sar għaliex ieren ta' snin, jekk mhux mijiet ta' snin. Ikun gvernijiet. Ikun gvernijiet, mort l-oklura minn żmien il-kavallieri, mhux qed nitkellem fuq gvernijiet. Imma jiġifieri aħna waqafna nagħmlu proġett ta' forestazzjoni. Però ministru, hemm f'pajjiżna jiżdiedu, jiġifieri għalkemm vera qed tgħid illi qed ikun hemm il-vannijiet ta' tfal, il-public transport, qed isiru inċentivi vera, però il-figuri huma dawk li huma f'pajjiżna qed jiżdiedu kuljum 30 karozza kuljum. Pajjiżna qed jikber. Ġifieri dan ifisser illi għandna 11,000 karozza ġdida fit-toroq fis-sena. Ġifieri dan meta tarhom inti fuq 10 snin qed ifisser li għandek 110,000 karozza fit-toroq Maltin Għawċin. Il-fatt li inti qed tirranġa t-toroq li huwa tajjeb, mhux qed ngħidlek li huwa ħażin, però donnu qishek qed tagħti dak li l-Ingliżi jgħidu an obese person a bigger pants. Ġifi, jista' jkun illi qegħdin kull darba nagħtuhom nagħmlu kemm ħanibqgħu nżidu t-toroq issa iktar. Jista' jkun illi il-Malti għandu bżonn tibdil fil-mentalità ta' kif jaħseb? Lew qed naħseb illi ma nkunx qiegħed ngħid xejn ġdid illi fl-aħħar 20 ta' snin minn flok konna qed intejbu untejbu ma jfissirx bdejjem inkabbru l-ispazju tat-toroq tagħna konna qegħdin noħolqu bottlenecks. Roundabouts kbar, bankini ħorġu sa nofs it-triq, tgħaddi minn quddiem l-isptar Mount Carmel taħseb illi għamilna xi helipad hemmhekk. Jiġifieri hemm element anke li qed nirriversjaw ċertu bottlenecks illi nħolqu li nemmen ukoll permezz ta' diżinn ħażin ta' ċertu toroq. Jiġifieri dak huwa fatt. Però in-nies ma tmurx tixtri karozza għax il-Ministru ħaj wessa għal triq. In-nies tmur tixtri karozza
jew għaliex m'għandix alternattiva ta' trasport pubbliku u għalhekk irridu nippjanaw f'dan iż-żmien li qed nirbħu permezz ta' better capacity biex nagħmlu trasport tal-massa. U anka t-teknoloġija ser tkun qiegħda tgħin, jiġifieri jiena m'għandix dubju li qatt irridu naraw ħafna żviluppi fis-snin li ġejjin f'dak li għandu x'jasam mhux biss l-aspett tal-elettriku li jgħin minnaħa ta' ambjent imma anke l-industrija tal-automobils mad-dinja kollha anke għandu x'jaqsam l-autonomous driving, ecc. Jiġifieri imma aħna għalhekk rridu mmorru għall-trasport tal-massa, pereżempju xi ħaġa li jiena tlabt lill-awtorità tinvestiga u tara, tinvestiga jiġifieri tistudja il-kapacità tal-public transport. Imma meta tgħid public transport tal-linja, ġifieri. Ma illum mhux tal-linja għandna. Għax tal-ekku sena jiġifieri illum tal-linja għandna. Jiġifieri imma tal-istessin xorta qed ikollok in-nies iġibu iktar karozzi. Iva, imma il-pajjiż qed jikber. Jiġifieri u ħadd. Jiġifieri nistieden lilek u mezzi tax-xandir l-oħra jistaqsu lin-nies jekk ikunu x-willing illi jersqu lejn sitwazzjoni fejn iċedu l-liċenzja tagħhom. U nifhimha għax l-istat ma ħasbilhomx, l-istat ma pjanalhomx. Jiena mort. Jiena mort fil-kultura, jiena mort fil-mentalità. Jiena mort fuq xogħol tal-gvern Singapur. U tkellimt ma l-entitajiet hemmhekk issa n-nies jgħidu għal mhu Singapur ħad qablu ma' Malta, Singapur ħadu l-indipendenza. Sena wara illi ħadet Malta. Mill-imperu Ingliż, mill-kolonja Ingliża, jiġifieri u maħadwa fis-65 ħadniha fis-64. Jaħdmu f'punt fejn inti għandek liċenzja għal 10 snin, imbagħad titterġa' tibbidja għalija l-liċenzja. U ħafna nies ma jersqux lejn il-liċenzja x'hija expensive wisq, expensive biex ikollok il-karozza tiegħek. Però Singapur fit-tmeninijiet u fid-disgħinijiet kellhom gvern illi beda e mass transport system u semmejt 98 għax veru 98. U semmejt 98 għax Malta kellna żewġ gverni differenti f'98, jiġifieri mhux qed nipponta subbajja lejn ħadd. Imma kellhom gvern li għamel numru ta' trammiet, numru ta' stations underground u llum in-nies jivvjaġġaw taħt l-art, kważi kważi fit-toroq tgħid tisma' in-nies fejn qegħdin. Imma tidħol ġol kumpless u tara n-nies tilħin minn taħt l-art għaliex ikunu qed jivvjaġġaw taħt l-art bit-trasport pubbliku. Aħna llum tal-linja għandna. Issa għalxejn noħlom li għadha nixel switch. Għalxejn noħlom li nixel switch u jkolli underground, għax dika rridu naħdmu għalija. U rridu naħdmu għalija, issa rridu nkunu għaqlin. Rridaw id-deċizjoniet li ħadd maħadhom fil-passat, forsi għaliex jisew ħafna flus, forsi għax ma kellniex in-numri ta' nies jgħixu jew ta' nies li jaħdmu jew iżuruna, forsi għaliex huma proġetti ta' iktar minn leġislatura waħda. U allura wieħed jara l-immedjat. Imma rridu kollna l-kuraġġ li waqt li qed nirbħu l-ħin li ntejbu trasport pubbliku li iva nżidu l-kapacity fuq it-toroq tagħna u li nżidu modi oħra ta' trasport bħal baħar, il-baħar naħseb fadlilna ħafna x'nisfruttaw aħna, irridu imma niddeċiedu fuq trasport tal-massa wkoll. Ministru, inti qed tagħmel dat-toroq illi kważi ngħid ta' kull ġimgħa tgħi konna xi press conference b'xi postijiet illi hija qed isir ix-xogħlijiet. Però wieħed jinnota wkoll fit-toroq l-ammonti inkredibbli, ammonti kbar ta' trakkijiet illi qegħdin mixjin f'daw it-toroq b'ħafna kostruzzjoni fuqhom ġifieri jkunu trakkijiet tqal. Jiġifieri daw qed jagħmlu dannu kbir il dak li jint qed tagħmel, ġifieri ħajservuna dat-toroq. Ovvjament huwa l-mod ta' kif tinbena t-triq, jiġifieri t-triq. Le mhux il-problema tal-problema li tinqala jinqala l-kostruzzjoni mit-triq li qed tagħmel inti bħala proġett. Qed ngħidlek mill-ammont ta' proġett li qed isiru. Le, fim tal-mistoqsija. Imma jekk inti għandek triq fuq bażi soda u qiegħda tiġi mibnija skont standards, aħna m'aħniex nulika, jiġifieri t-toroq barra minn pajjiżna jaraw ammonti kbar ta' vetturi kbar illi iġorru loġistikament u anke merkanzija minn pajjiż għal ieħor, minn post għal ieħor, jiġifieri m'aħniex qed nitkellmu fuq xi ħaġa ġdida, imma it-toroq iridu jkunu mibnija li jfilħu mhux biss il-vetturi ħfief imma anke il-vetturi tqal. U dak huwa li ovvjament l-esperti fi ħdan l-awtoritajiet tagħna jkunu qed jaħdmu għalih. Ovvjament mhux kull triq tkun qiegħda anke fl-istadju li tkun qed tiġi pjanata qed tantieċipa kemm se jgħaddi pis minn fuqha. U da ħafna drabi anke għaliex u din xi ħaġa li
tweġġa' li rasi, forsi mhux faċli niddiskutuha u mhux faċli nikkomunikawha, ma ħafna drabi dal-pajjiż it-trasport dejjem kien vittma tal-ippjanar. F'pajjiżi oħra innutajt illi fejn inti għandek konnettività inti tippjana eventwalment imbagħad l-iżvilupp. Ġifieri aħna niddeċiedu Ġifieri aħna niddeċiedu jsir it-trasport. Ġifieri aħna niddeċiedu li nibnu Smart City. U mbagħad nindunaw jew inkunu nafu qabel li Smart City m'hemmx triq għalija u rridu ngħaddu minn ġonof sleli biex nagħmlu t-triqa Smart City. Mentri f'pajjiżi oħrajn jgħidu isma' mela il-mass transport jew trasport pubbliku jew il-roads network tagħna. Din il-parti tal-pajjiż qegħdin isostnuha tajjeb, mela tajjeb illi hemmhekk jiflaħ iktar żvilupp. Aħna ħafna drabi mxejna bil-kontra dal-pajjiż. Forsi għax dejjem assumejna li pajjiż żgħir u nistgħu naslu minn posta li ħor malajr, issa ġralna illi tant kulħadd għandu aċċess għall-vettura privata, tant żdiedu nies illi jgħixu li jaħdmu Malta, illi ovvjament qed ovvjament anke iżid l-isfida ta' mhux sigrit, però naħseb illi ħadd tal-inqas jien nittama li ħadd ovvjament emmin. Ma jista' jaħseb li nistgħu nirriversjaw il-ħin u ngħidu l dal-pajjiż ma rridux jikber, dal-pajjiż ma rridux jiżviluppa b'mod ekonomiku li jilqa' iktar nies fih, li iktar turisti fih, hemm diskutu kif tistgħu nġibu iktar turisti li ħallu flus. Okay, dik hija diskussjoni li stajk għalna. Mhix il-Ministru tat-Turizmu s'issalti. Però ħanqol is-suġġett tat-toroq. Vera li inti kien hemm numru ta' deadlines illi jilħaqthom meta jispiċċaw proġett, tibda proġett u tispiċċaħ kien hemm biss forsi xi ftit xhur ta' dewmin mhux xi ħafna. Però kienet ukoll fil-medja li meta pereżempju saret it-triq tal-Marsa, triq tal-Balal, inti ma stennejtx l-awtorità tal-ippjanar li taqa' taħtek ukoll biex ta' toħroġlok il-permessi imma qbadtu imbeda x-xogħol. Da eżempju tajjeb minn ħati għal. Naħseb illi m'intix korret. Daw kienu azzjonijiet tajbin jew wieħed se tajtajb fuqhom ta' żewġ entitajiet li qgħu taħti. Jiġifieri għaliex qed tattribwixxili il-ħidma jekk nibda xogħol fuq dar tiegħi mingħajr permess jiġi l-enforcement officer. Ekku, fejn marru l-awtorità tal-ippjanar u waqfu jew ħarġu l-infurzar fuq l-Aġenzija tat-Toroq. Dika ma tattribwixx lili, naħseb li xejn m'għandu jkun attribwit lili fuq livell ta' modus operandi ta' matul il-ġurnata, jiena nagħti d-direzzjoni politika imbagħad hemm entitajiet illi jaħdmu. Jiena kburi ħafna biex xogħol illi tagħmel infrastructure Malta, naħseb qiegħda tiddeliverja ħafna, jiena sensittiv għal ċertu. Jiġifieri qalu x'għad nifhem sew, jiġifieri meta sar le biex nkunu ċar, jiġifieri meta sar xogħlijiet mingħajr il-permess twaqfu. Kien hemm ċirkustanzi fejn twaqfu, kien hemm ċirkustanzi fejn anke jekk ikun rapportat li bla permess, wieħed ma jkunx forsi konxju tal-liġijiet tal-ippjanar, ma jkunx hemm bżonn permess. Pereżempju, meta inti qed tuża l-istess footprint ta' triq, inti m'għandek bżonn permess. Fil-każ tal-Balla ċirkustanza kienet din illi bażikament l-ewwel kien hemm il-ħsieb illi jkun hemm żewġ korsiji f'direzzjoni lejn in-Naxxar u korsija waħda f'direzzjoni lejn San Ġwan. Kien ċar illi hemmhekk kien se jsir żball u d-domanda kienet fuq żewġ naħat. Ma stajniex aħna nintervjenu fuq livell wieħed, mela sakemm konna ser nintervjenu żewġ korsi direzzjoni Naxxar u korsija waħda direzzjoni San Ġwan, ma konniex se nieħdu iżjed footprint u allura bdew ix-xogħlijiet. Eventwalment kien hemm dak l-aġġustar. Però jiena nistaqsi mistoqsija differenti, ovvjament mhux lilek, għaliex dik it-triq qatt ma saret. Dik it-triq jiena konxju tal-kritika li qlajna għaliex hemmhekk irfisna fuq ħafna spekulaturi u ma ddejjaqx nirfes fuqhom. U tkellimt ċar u għedta diversi drabi anke fil-medja. Hemmhekk kien hemm bosta spekulaturi f'żoni u diżett lesti sabiex jagħmlu attività industrijali, attività kummerċjali li wieħed jista' jgħaddi u anke jinnotaħħa illum il-ġurnata jiġifieri. U allura it-teħid tal-art ħadd ma jieħu pjaċir, però jinkburi dik l-art ittieħdet ħalli n-nies ikunu jistgħu jgħaddu. Ġifieri dik l-art kienet tal-gvern u budget qabda tittieħdet minn ħadd ieħor. Jiena qed ngħid illi l-art hija privata, l-art ittieħdet mill-gvern skont il-proċeduri tal-awtorità tal-artijiet fejn ikun hemm espropju, però ħafna nies irreżistew illi inwessaw it-triq
għaliex dik l-arti l-lum ma tista' tagħmel xejn fija. Wieħed kien qiegħed jistenna li jkun hemm ċertu permessi, ċertu attivitajiet ħalli jkun hemm żvilupp fuqha. U allura meta inti ħadd l-art, jiena stajt ħarbatlek il-pjanet tiegħek, mhux hekk? U allura faċli anke tmur għand il-mezzi tax-xandir biex inti tipprova twaqqaf il-Ministru. Ma l-għaddejqax nieħu deċiżjonijiet. Okej, Gowdzow Channel, dejjem tank Gowdzow Channel, sorry. Relatati ħafna. Ukoll, għandek. Taħtek ukoll. Le, ma għax taħtek Gowdzow Channel. Le, ma public service obligations. L-obligations jaqgħu taħtek. Żid li xinkwi. Il-Prim Ministru riċentament qal li trasport pubbliku bejn Malta u Għawdex meta jkun hemm it-tunnel jisir isir b'xejn it-trasport pubbliku. Fil-konkret, sar studio din hija sempliċement idea li tista' tkun ma seħħx. Le, naħseb illi il-Prim Ministru qal anke iżjed minn hekk, il-Prim Ministru ħafna drabi jipprovoka lili u lill-awtorità sabiex inkomplu naħdmu għaliex jixtieq illi eventualment public transport ikun kollu b'xejn. U ma kienx l-ewwel darba illi qala. Naħseb illi bdejna billi tajnija lil dawk illi għalqut minn 18 sena. U issa għajnija minn 16 għal 20, u issa għajnija minn 14 għal 20, u tajnija wkoll il-persuni b'diżabilità li qiegħda tinħadem bħalissa ħa naraw x'tip ta' diżabilità jrid ikollok biex titlab tal-linja b'xejn. Għandna fil-manifest li f'dawn il-ħames snin irdunatu wkoll b'xejn lill-anzjani li diġà għandhom prezz vantaġġuż. Issa, kien hemm preokkupazzjoni ġenwina għaliex meta ikun hemm il-kritika, jien dejjem naqsamha fi kritika ġenwina u kritika b'ħidin aġenda. Il-kritika ġenwina kienet ta' dawk in-nies li jisma' għaliex ma taħsbux anke għall-metro u dik tkellimt ftit fuqha fil-bidu. U l-kwistjoni l-oħra isma' ser tifqgħu lil Għawdex bil-karozzi. U allura il-pożizzjoni tal-gvern hija sabiex għal destinazzjoni strateġiċi u anke mingħajr waqfin, jiġifieri mhux inti toqgħod tieqaf l-hawn u l-hemm, imma jekk inti għandek departure mir-Rabat għal Mater Dei u l-Università jew l-ajruport inti tista' tirkeb tal-linja sabiex inti tivvjaġġa b'xejn meta jkun hemm it-tunnel. Ħafna nies kważi lanqas ukoll assumjew, mhux ħafna nies, ftit nies, u ftit nies anke fil-Parlament kienu, illi lanqas assumjew illi minn ġolmina tgħaddi tal-linja wkoll. Jiġifieri. Ġifieri qed tgħid, ma tkunx kompletament b'xejn, ma tkun b'xejn għal postijiet li huma importanti. Dinja ċara aħna qedna mir-Rabat għal Mater Dei Università, mir-Rabat għall ajruport. U mir-Rabat għall-Belt. Il-Prim Ministru qal ukoll illi sal-2030 f'Għawdex irid ikun hemm electric cars. Ikunu electric cars kollha il-karozzi Ġewwin. Din qajmet ħafna diskussjoni anke fuq il-medja soċjali. Ġifieri il-Prim Ministru x'għed jgħid illi jien li Maltija ma nistax immur bil-karozza tiegħi minn Malta l-Għawdex għax għaliex mhux electric cars għal-2030? Bħalissa hemm kumitat illi qed jitmexxa mill-Ministru Herrera bħal il-Ministru tal-Ambjent rigward kif Malta, inkluż Għawdex u Għawdex b'din il-miżura, ikunu qegħdin jiffejżjaw il-mod ta' kif jiġu importati il-vetturi. Jiena naħseb li hawnhekk qed ninsew aspett partikolari. Ħafna drabi dan is-setturi bħal dawn ma jkunux xprunati mill-politiku jew mill-aspett leġislattiv, imma mill-prodott, mis-suq. Ġifieri din jista' jkun li mhux ħadd tkun. Le, jiena qed ngħid illi tant nemmen illi il-produzzjoni tal-vetturi tal-elettriku ser tkun qed tiżvilupp issa b'mod maġġel. Illi ħajkun naturali li inti meta tmur biex tixtri karozza, ħassib tal-elettriku biss. Jew minn qed titkellem fuq hydrogen. Imma ħadd tkun b'mod naturali, jiġifieri illum inti meta tmur tixtri mobile phone, issib problema biex issibu jgħid li mhuwiex smart. Mentri qabel kienu. Ġifieri inti qed tgħid għax sal 2030 kważi kull karozza se jkunu elektrik. Jiena naħseb li ġifieri tittieħu konsiderazzjoni għal dawk illi mhux se jkollhom elektrik kara x'hawn min ma jistax jaffordi qgħod ibiddel karozza kull 5 snin 10 snin. Naħseb illi dik hija punt sensittiv u wieħed irid iva jieħu nota tagħha, però naħseb illi tant il-bidla fit-teknoloġija u il-bidla fil-prodotti qiegħda ssir b'mod maġġel illi
Inħossa diffiċli nitkellem fuq l-2030. Okay. Il-ġeoloġista Peter Gutt għal hekk una kwotaħ problematic geology between Malta and Gozo to the point where I believe that the construction phase may cause loss of life. Biex nuża l-istess klim tiegħek, din hija kritika ġenwina jew hidden agenda għandu? Le, ġifiri... Da ġeologist. Il-ġeologist Peter Gutt, kulħadd jaf l-abiltajiet tiegħu, ovvjament, l-entità li qiegħda timplementa jew tippjana u biex timplementa dan il-proġett għandha l-ġeologisti tagħha wkoll. Kif nafu mhux kull avukat jaqbel fuq l-interpretazzjoni, mhux kull tabib jaqbel fuq il-professjoni, ġifieri imma ma nistgħux ninjoraw xi statement bħal dan. Issa l-istatement x'inhu eżatt li jew qed jgħid waqt li qed tibni jista' jmutx xi ħaddiem? U mill-istudju li qed jgħid huwa li jista' jkun construction phase that may cause loss of life. Jiġi sfortunatament ġieli kun hemm nies jibnu flat wieħed u kellek inċidenti fatali, jiġifieri li nevitaw telf tal-ħajja fuq il-post tax-xogħol għandha tkun priorità assoluta fuq kull proġett. Naħseb illi il-mod ta' kif qed nippjanaw l-ewwel net bħalissa saru, ħa ngħidu x'saru studji issa. Malajr imma. Sa issa lek għandek ħafna affarijiet. Sa issa saru. Il-coring sabiex wieħed jistudja it-tip ta' ġebelien taħt il-baħar. Jiġifieri vapur kbir jiġi jinżel mhux biss jinżel l-għoli tal-ilma baħar imma jinżel taħt u jħaffer biex jara x'fih il-blat. Imbagħad kellek ukoll studji sismiċi li saru sabiex jaraw x'possibiltajiet hemm ta' terremoti f'din il-fażi ta' bejn Malta u Għawdex. Apparti minn hekk għaddejjin ukoll l-istudji l-Environment Impact Assessment. Rigward il-lifespan ser toħroġ mill-offerta tal-offerenti, jiġifieri jiddependi inti anke x'mudell ser tkun qed tibni, ġifieri għalhekk issejħa ser toħroġ design, build, operate and maintain. U allura aħna ser inkunu aħna għal-ħabta ta' Novembru, Diċembru għadna illi fi żmien 6 xhur, jiġifieri appik fil-ġimgħat il-ġejjin. Okej, u kien hawn l-issue, kien hawn il-kritika fuq x'se tagħmel bil-waste li dan construction waste li joħroġ minn ġo dan it-tunnel, minn ġo dan it-tunnel għandek pjanijiet tal-end reclamation. Hawn min jargumenta li ħafna minnu se jkun inert material u jkun jista' jerġa' jiġi utilizzat u saħansitra jkun jiswa l-flus. Il-gvern mhux qed jaħbi l-fatt li l-era l-autorità kompetenti mill-ambjent u r-riżorsi fi ħdan il-Ministeru tal-Ambjent qiegħda tistudja politika, policy sabiex f'pajjiżna jkollna anke proġetti ta' reklamazzjoni tal-art li mhumiex ġodda. Jiġifieri kulħadd jinsa li fejn inti għandek illum il-Marsa Sport Grounds hemmhekk kien jitla' l-baħar saħal Qormi. L-Ingliżi għamlu land reclamation, il-kas tal-Freeport, il-kas tal-Imsida fejn il-Monument tal-Union. Jiġifieri dawn huma proġetti li saru. Ma jiġifieri mhuwiex ġust li wieħed jgħid isma' land reclamation għan għamlu artificial islands, mbagħad saħan se jkun hemm niżejjen l-argument għax daw se nagħmlu hom biex noqogħdu nibnu l-flezzijiet. Jiġifieri hemm nkunu maturi fid-diskussjoni, ovvjament kulħadd ikun kif irid. Il-problema li l-boom tal-construction f'dal pajjiż hija inkredibbli, jiġifieri qed insiru. Hija fatt, ovvjament, fl-istess ħin meta jkollok ħaddiema illi flok jużaw appartament, jużaw jew jiġu mġela jużaw tinet jew barrieri, rajt li tsogħu jkun hemm il-kritika wkoll. Jiġifieri jekk aħna qed naspiraw illi nkomplu nikbru bħala pajjiż, irridu nagħtu saqaf xieraq lil Maltin, il-Maltin illi ma jifilħux ħalsu, lil Maltin illi jifilħu ħalsu u lil barranin illi qegħdin jaħdmu jew żuruna, jiġifieri. Ministru, għan nitkellem ftit għax ma tantx baqgħna ħin dwar żewġ issues li jolqtu lilek personali. Inti l-Ministru responsabbli kif għatlek tal-Planning Authority u fl-istess ħin għandek kontroversja dwar il-pool tad-dar tiegħek. Bħalissa l-każ qiegħed quddiem it-Tribunal. Ħassejt illi għandek tissospendi ruħek biex dan il-każ jiġi solvut? Jiġifieri inti qed tgħidli li min ikun Ministru tal-Ippjanar
ma jistax japplika skont il-policies flimkien ma martu sabiex jagħmel xi ħaġa skont il-liġi eċċetera. Jiena rajt illi l-applikazzjoni kienet skont il-policy bħal 300 applikazzjoni oħra illi daħlu u ġew aċċettati minn l-awtorità, jiena ħassejt illi kelli nissospendi milli nibda xogħlijiet, jiġifieri l-awtorità tat il-permess. Tissospendi sakemm il-każ jinqata' tajt? L-awtorità tat il-permess. Il-persuna illi ilu 15-il sena mqabbad miegħi fuq kull ħaġa li nagħmel f'ħajti, hemm xhur illi inti tafu sewwa bħalma jafu l-ġurnalisti kollha f'dal pajjiż. Iddeċieda li jerġa' jitlob investigazzjoni bħal ma talab għex jiren fuqi u fuq kulħadd li jiġi minni sewwa. It-tribunal qed jisma'. Jiena stajt nibda xogħlijiet. Jiena għadt it-tribunal għadtilhom isma' aħna lesti nistennew illi l-ewwel jiġi eżawret ukoll il-proċess ta' tribunal. Tribunal jiġi deċiż fil-ġurnat li ġejjin hemm id-data diġà jiġifieri no imbagħad xi rasi għad-deċiżjoni tat-tribunal. Jien qed ngħidlek hekk jiġifieri jiena ngħidlek sew għamilt illi waqqaft ix-xogħlijiet sakemm tinqata', però qed ngħidlek minħabba l-fatt li inti għandek iktar responsabilità x'inti il-persuna l-Ministru permetti, intix il-Ministru tal-Ġustizzja, ma l-Ministru tal li għandek responsabbli l-planning. Jista' jkun il-missek ħadd id-deċiżjoni jisma' ħani sospendi ftit li l-nifsi sakemm din tinqata'. Kieku jien kelli xi sehem f'dik id-deċiżjoni iva, però imma kelli sehem l-lucking board li appuntajt jiena. Ġifi anka jekk kieku appuntajtu jiena, ma l-lucking board li appuntajtu jiena. L-lucking net policy li ħloqt jiena u laqqas għandi sehem fid-deċiżjoni. Ġifi din mhux PC application fejn il-Ministru wara l-proċess irid jiffirma. Din hija proċess li tibdew tispiċċa mal awtorità b'nies li kienu appuntati minn żmien qabli. Qed iħadmu policies illi kienu maħluqa minn żmien qabli u qed iħadmu policies illi għal nies oħrajn li mhumiex ministri ġew approvati miet bħalhom eżatt. Jiġifieri naħseb illi wieħed jaqta' l-konklużjoni tiegħu. Ministru, l-Prim Ministru issa qed jgħid ċaru tont li mhux ser jibqa' Prim Ministru. Ġifieri issa mhux kwistjoni ta' uwiex ser jitlaq imma meta bażikament li minn kif qalu stess se jitlaq f'din il-leġiżlatura. Tieni risposta ċara u tonda u skjetta. Inti interessat li tikkontesta l-leader tal-partit? Ħa ngħidlek, il-Prim Ministru għamel dawn l-statements illi dejjem niżlu ħażin ħafna mhux biss mal-Partitarji Laburisti imma mal-poplu ġenerali. Naħseb illi bil-ħafna tajjeb u bi ftit difetti bħal kulħadd kien wieħed mill-iktar Prim Ministri li ħalla impatt fuq il-pajjiż, impatt pożittiv u naħseb illi kull mhux ħanajt Malti, imma kull laburist bħali għandu jibqa' jaħdem sabiex nippruvaw nikkonvinċu ma di rispett kollu hija retorika. Jiena qed nistaqsek ċaru tont int jekk intix saqsejt illum Bonnici qal li mill-ewwel ċaru tont le minix. Jiena naħseb jiena illum illum le għax m'hemmx telliqa. Jiena naħseb li jiena naħseb fimni issa inti interpretaħa kif tixtieq, però jiena qiegħed ngħidlek inkun imprudenti li ta' 33 sena biex nuża l-kelma tiegħek il-Prim Ministru f'dali portafol daqstant kbir. U minn flok nifoka fuq ix-xogħol tiegħi, noqgħod nifoka biex nagħmel il-parties, biex niltaqa' mad-delegati jew biex. Ma tlek xejn qiegħed ngħidlek intix interessat. Ma jekk inti interessat, allura inti qed tgħidli għax ma bdejtx jew jiġifieri qiegħed ngħidlek jien għandi ministeru kbir kif fik li jemek huwa fatt. U naħseb inkun qed nonqos jekk ma nikkonċentrax il-mija fil-mija sabiex nipperformja u nagħti dak li l-poplu jistenni minni bħala ministru. Tista' tini għalmelu ċaru tont risposta fuq din li ħanajdek. Il-preċedessura tiegħek Deborah Scembri kienet bdiet il-master plan għal Paċeville. Dan ovvjament spiċċa fuq l-iskaffa u kulħadd qed jitlob biex ikun hemm master plan kemm fuq Paċeville kif ukoll fuq pajjiżna. L-NGOs prattikament kollha. L-NGOs mhux kulħadd, l-NGOs. Ma alla ħares m'għandniex master plan f'dal pajjiż, jiġifieri. Għandna local plans, għandna local plans, għandna l-isped illi jgvernawna, local plans ħadd ma jista' jikkritika illi dawn għamilnihom aħna, jiġifieri saru fl-2006 u kellhom iservu għaliex jiren ta' snin. Jiġifieri. Imma sarek inti jiġifieri qed nifhem sew għajdli iva jew le, ma jimpurtax m'għalmenu ikolna risposta. Ma jkunux mistoqsijiet ta' iva jew le. Iżgur master plan għal Paċeville, da spiċċa li mhux ħajġbqa' jiddiskuss, hemm xi ħsibijiet. Mela, meta il-predeċessur tiegħi, Dr. Deborah Scembri, flimkien mal-awtorità tal-pjanar, nidew il-master plan,
li fi klimek rridu kulħadd, spiċċa ma rridu ħadd. Għaliex il-master plan ħajgħaddili triq minn ġoddar tiegħi, għaliex il-master plan ħajaqlibli t-torri tiegħi fi ġnien, għaliex il-master plan ħajaqleb il-bajja f'park da, jiġifieri. Imma biex nuża l-klim tiegħek ta' qabel, jekk inti trid tagħmel xi ħaġa l-ġid tal-pajjiż tagħmel. Li hu żgur, li hu żgur u li aħna qegħdin naħdmu b'dan il-mod, speċjalment wara ċertu proġetti tal-li ħajattraw massa kbira kienu approvati fl-aħħar xhur. L-awtorità ta' trasport fl-imkien mal-entitajiet l-oħra li għandhom xi jaqsmu mal-aspett infrastrutturali, infrastruttura mhux toroq qed ngħidu biss għaliex il-fatt li inti qed iżid daqstant units. Residential units, jekkux torrijiet, jekkux lokandi imbagħad, jekkux appartamenti, jekkux postijiet ta' divertiment, u allura nies li jridu jidħlu hemm. Ma jistax ikun nibqgħu nikkajtarjaw bl-infrastruttura tal-bieraħ, ġifieri elettriku, drainage, ilma u anke trasport. U dak il-pjan qiegħed isir issa. Tista' se jaħlu master plan, tista' se jaħlu. U meta bessibek? Dak qiegħed isir sabiex abbażi tiegħu l-awtorità tal-pjanar ta' prova jew le proġetti ta' pjanar. Imma meta sej jiena nittama li dak ikun lest b'mod imminenti, ġifieri m'għandix qed nistennew. Mhux nistennew le nippruvaw li nevitaw is-sirkustanza ta' Smart City fejn l-ewwel bnejna Smart City jew qed nistennew din bela Smart City u bad niddeċidu li ma qan jieħdu ħalli ngħaddu triq għalija. Grazzi Ministru Jim Borġ tal-li kont magħna. Grazzi lilek. Sfortunatament għattilkom il-li malħaċ ta' sejtaw id-domandi kollha għandu wis proġetti u jien ovvjament nistiednek biex tkun tarġat magħna fil-xhur li ġejjin sabiex niddiskutu aktar dan kollu. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna u fakarkom illi kull min jixtieq jikkummenta jista' jħalli il-messaġġi tiegħu kemm fuq Facebook kif ukoll fuq il-portil tagħna independent.com.mt. Grazzi u niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-programm ġie miġju plilek minn Express Trailers, Logo Graphics, Jasmine Mitzi Financial Advisors, Databyte, Porto File, Chemimart, Sara Hair Salon, Happy Day Juices by Rauch, Insights Institute.